Il-qasmiet fil-Partit Nazzjonalista ilhom hemm, imma riċentement, partikolarment fl-aħħar ġimgħa, kibru tant li kulħadd jista' jinnuthom. Tinnota dan l-opinjonista Josen Kassar fil-blog tagħha fuq Malta Today. Kassar tgħid li diffiċli tinjora l-fatt li Mario De Marco, ġeneralment riservat, ħass li kellu jispjega lilu nnifsu b'mod pubbliku fuq Facebook. Hawn De Marco innota d-gergier ta' wħud, referenza indiretta għal kidba ta' Defni Caruana Galizja, li minħabba raġunijiet ta' saħħa kien nieqes mill-isfera pubblika u l-medja. Kassar tinnota li minkejja li hu magħruf minn xi xadda, De Marco kellu għal darb'oħra jispjega minn xiex kellu jgħaddi. Li persuna normalment riservata ħass li kellu jidħol f'dawn id-dettalji, it-tenni Kassar, juri li fil-Partit Nazzjonalista hemm xi ħaġa mhux f'posta. Sa dan it-tant hemm Salvu Mallija li qasam il-Partit Nazzjonalista min-nofs. Li hu żgur iżżid Kassar u li b'Mallija l-Partit Nazzjonalista għamel ħoss. Wieħed irid jara però jekk din hijiex sempliċement distrazzjoni tal-mument. Għaliex Salvu minkejja l-appoġġ b'saħħtu ta' Busuttil fil-protesta tiegħu quddiem Kastilja waħdu kien u waħdu baqa' mingħajr appoġġ. Kassar tikteb li jekk dan kollu ma kienx biżżejjed biex juri d-disgwit fih dan il-Partit Nazzjonalista, David Tejk irnexxielu jerġa' lura fuq ir-radju tal-partit, għalkemm kemm dan se jinżel tajjeb ma' kandidati oħra qatt irridu naraw. Għaliex kandidati oħra li ma jnatawx programm huma wkoll iqisu li dan lil Tejk qed jieħu vantaġġ mhux ġust fuqhom.